Senjuri, nselmilkom u grazzi mill-ġdid tal-li għattu magħna ta' kuljum qribna jixxandar mit-tnejn ġemma fuq l-istazzjon 1 ftit minuti kollox konċiżi u diretti bħal dejjem biex niddiskutu dak li qed jiġri madwarna. Illum se nkunu qegħdin niddedikaw ftit minuti biex inkomplu nitkellmu dwar l-infrastruttura f'pajjiżna. Infrastruttura li għandha x'taqsam ma' proġetti kapitali, it-toroq u kif nistgħu nkomplu naqilbu l-isfida ta' traffiku f'aktar naturalment traffiku mexxej ġewwa pajjiżna. Llum se nkunu qegħdin nitkellmu speċifikament dwar it-triq proġett li għadu kemm tħabbar bejn Ħażabbar u l-Kalkara. Ħankun qed inħalli f'idejn Ewlen għaliex min-naħa tiegħu għandu aktar dettalji dwar dan. Ftit minuti kollox jispjegana eżatt se jkun qiegħed joffri dan il-proġett ġewwa pajjiżna. Nsegwu flimkien. Se tinbena triq ġdida bejn Ħażabbar u l-Kalkara. Proġett bżonn już għan-naħa t'isfel ta' pajjiżna. Parti minn din it-triq diġà teżisti, iżda m'għandix il-konnettività minn post tal ieħor bil-karozza. Allura din it-triq se tibda minn Bib is-Sultan f'Ħażabbar sal-Kunvent tal-Kapuċċini fil-Kalkara. Dawk li jiffrekwentaw iż-żona issa se jkunu jistgħu jgħaddu b'mod dirett minn din it-triq ġdida mingħajr ma jkollhom għalfejn jidħlu fit-toroq residenzjali tal-Kottonera. Din it-triq se tkun twila 1.6 kilometri u se tinkludu wkoll passaġġi biex in-nies ikunu jistgħu jimxu jew anke jagħmlu użu mir-rota wkoll. Bil-pjanijiet aġġornati l-art agrikola li se tittieħed għal dan il-proġett illimitata u x-xogħlijiet se jikkumplementaw il-wirt kulturali. Il-proġett jikkonsisti minn Link Road, illi parti sostanzjali minna diġà teżisti, però ħatkun qiegħda tiġi upgraded, u l-parti fejn ma teżistix ħatkun qiegħda ssir biex ikun hemm din il-connectivity. Meta din nirreferu għal konnettività mhux qegħdin ngħidu biss għall konnettività tal-karozzi, imma din nirreferu wkoll għal konnettività fejn għandu x'jaqsam mobilità differenti bħalma pereżempju roti u mixi. Mix-xahar id-dieħel se jibdew ix-xogħlijiet u dawn mistennija li jitlestew fi żmien 3 jew 4 snin b'investiment totali ta' 8 miljun euro. Grazzi lilek Nowlen u jekk issaqsi lili jiena dal-proġett ma narax wieħed iżolat, ma narax waħdu, iżda l-kol kemm aħna nafu kif amministrazzjoni laburista mill-2013 il-qudiem ħadet bis-serjetà l-mod ta' kif qelbet l-infrastruttura u proġetti kapitali ġewwa pajjiżna permezz ta' naturalment anke iktar proġetti li jkomplu jirrispondu għal ħtieġa u d-domanda ta' pajjiżna anke bir-rata ekonomika li qed jesperjenza dan l-istess pajjiż. Sinjuri, nfakkarkom illi jekk tliftu xi programm jew ieħor fuq il-paġna ta' Facebook tagħna taqribna ntellaw dawn l-istess filmati. Ġifri tkunu tistgħu letteralment fi ftit minuti kollox taġġornaw ruhkom dwar xi jkun ġara matul il-ġimgħa preċedenti. Għalissa nirringrazzjakom mill-ġdid. Grazzi tal-li kontu magħna l-programm ieħor qribna.